Gaja Kawki tirbaħ festival popolari ieħor ta' tfal din id-darba in New Wave li sar ir-Russja. Gaja Kawki li kisbet unur għal-Malta fl-2013 bil-rebħa tagħha waqt il-Junior Eurovision għal darba oħra it-trionfat waqt il-festival popolari ta' tfal New Wave li sar fir-Russja. Waqt dan is-servizz li jmiss se nsegwu l-kummenti li tagħtna Gaja wara l-wasla tagħha f'Malta. Gaja Kawki lanqas biss kienet taf li ser tkanta waqt is-serata finali tal-kompetizzjoni New Wave li rebbaħa l-ewwel premju fost il-kantanti li rebħu edizzjonijiet imgħoddija tal-Junior Eurovision jew festivals prestiġjużi tat-tfal. Saret taf biss li kienet ser tieħu sehem fil-kompetizzjoni ftit sigħat biss qabel ma kellha tkanta minħabba li ma kellix is-servizzi ta' interpretu waqt it-tieni serata. Minkejja dan, Gaja kisbet l-akbar ammont ta' voti għall-interpretazzjoni ta' The Start li biha rebħet il-Junior Eurovision tal-2013 Why Can't Let Go ta' Jennifer Hudson. Għall-ewwel ftit ġranet kelli l-interpretu tiegħi miegħi imma mbagħad għall-aħħar ftit kellha tmur u allura saret iktar diffiċli biex nikkomunika ma' n-nies li kienu qegħdin hemmhekk għax ħadd jitkellem bl-Ingliż. Viżibilment emozjonata wara r-rebħa tagħha fil-Krimea waqt il-kompetizzjoni li deskrivit bħala l-qofol ta' ġimgħatin intensivi ta' workshops, Gaja qalet li l-esperjenza komplet issaħħaħ il-karriera internazzjonali tagħha u għenita tagħmel kuntatti ġodda. Ovvjament minħabba li l-kompetizzjoni dejjem tkun tqila u dejjem titqal, ma ħsibx li stajt nerġa' nġib premju tant prestiġjuż għal-Malta, jiena dejjem nipprova nagħmel mill-aħjar tiegħi. Minkejja li taħ ċkejkna tagħha, Gaja li qed għandha 12-il sena diġà kisbet suċċessi konsiderevoli, kemm lokalment u anke barra minn Malta. Hija qalet li qed taħdem biex tkompli tkatter karriera internazzjonali tagħha bit-tama li eventwalment ikollha karriera professjonali fil-kant. Hija temmet l-intervista ma' Television Malta b'messaġġ ta' kuraġġ lit-tfal iż-żgħażagħ li għandhom talent biex ma jqtawx qalbhom. U jkompli jaħdmu biex il-ħolm tagħhom isir realtà. Kant, sport, tfin, kollox jista' jkun.